Jekk hemm il-darba qiegħed f'relazzjoni u din ir-relazzjoni qiegħda tieħu l-verżjoni serja huwa l-mument li titkellem b'mod onest u matur flimkien mal-parti l-oħra tal-koppja dwar il-finanzi. Jekk hemm il-darba tgħix bħala koppja u nkella inti miżżewweġ, il-diskors matur dwar l-aspett finanzjarju tal-ħajja huwa bżonjuż. Importanti li l-żewġ partijiet tal-koppja jisimgħu il xulxin però fuq kollox għandhom jaċċettaw l-opinjoni ta' xulxin fejn tidħol l-aspett finanzjarju tal-ħajja. Fil-fatt illejla għadha kemm tingħaqad miegħi Dr. Veronika N. Spiteri, l-avukat tagħna, ħan nitkellmu ftit dwar il-koppji, relazzjonijiet viżavi il-finanzi. Ħanibdew b'koppja mhux miż-żewġa, jekk koppja tgħix flimkien, x'irid isir biex tkun kopert bil-liġi? Naħseb jiena l-iktar ħaġa importanti huwa illi hemm differenza kif qed tgħid bejn koppja miż-żewġa u koppja li sempliċement qed jgħixu flimkien. Meta tkun miż-żewweġ hemm ċertu drittijiet legali li ħajapplikaw. U imbilli ħatgħix sempliċement ħatgħix ma' persuna dawk id-drittijiet mhux ħajapplikaw. Ġifieri importanti illi jekk inti trid ċerti drittijiet u qed tgħix ma' persuna, importanti illi tmur għand notar u tagħmel kuntratt biex inti tkun tista' tapplika l-liġi tal-koabitazzjoni. Jekk inti tiżżewweġ bħala koppja mbagħad għandek żewġ opzjonijiet kif tgħix il-ħajja finanzjarja tiegħek hux hekk? Propja hemm tlieta imma l-iktar popolari huma tnejn. Ġifieri il-komunità tal-akwisti u s-separazzjoni ta' beni. Is-separazzjoni ta' beni hija li litteralment lassi jkunu separati, ġifieri tar-raġel ikun separat, tal-mara tkun separata jew ta' koppja waħda tkun ikunu separati. Mbagħad hemm il-komunjoni tal-akkwisti, ġifieri l-affarijiet ikunu tagħna tnejn. Naturalment l-istess ħaġa, jekk trid li tapplika s-separazzjoni tal-beni, trid tmur għand notar u trid tagħmel qatt qabel ma tiżżewweġ tista' tagħmlu wara wkoll, ġifieri, biex din is-separazzjoni tal-beni tapplika. Jekk ma jsirx dan l-att, il-liġi mbagħad tiġi introdotta b'mod awtomatiku? Ekku, ġifieri b'mod awtomatiku għaw Malta il-komunjoni tal-akkwisti tapplika. Jekk inti m'intix ħatmur għand notar la qabel u laqas wara, awtomatikament il-komunjoni tal-akkwisti ħad applika. Jekk koppja qegħdin jgħixu flimkien mhux miż-żewġin, daħlu fil-ftehim tal-koabitazzjoni, hemmhekk b'mod awtomatiku id-dħul ta' tnejn li huma ħajsir isu dħul wieħed? Jiddependi x'inkiteb fil-flatt tal-koabitazzjoni. Again, flatt tal-koabitazzjoni ħajkun partikolari għal kull koppja. Għax tażel inti? Għax tażel inti x'tikteb flatt. Tażel inti x'tikteb flatt. Għax letteralment il-ftehim ħatamlu inti u l-parti l-oħra tal-koppja u l-tnejn li intom tkunu kuntenti bih. Taf xi tinsaqsik, jekk hemm il-darba qiegħed f'relazzjoni, ir-relazzjoni spiċċat, anke jekk spiċċat b'mod amikevoli, kienet relazzjoni serja twila, għandi mmur nieħu parir legali x'inhu bid-dritt tiegħi? Dejjem, għax id-drittijiet ħajinbidlu skont is-sitwazzjoni, skont jekk hemm il-komunjoni, skont jekk hemm is-separazzjoni tal-beni, u anki jekk hemm is-separazzjoni tal-beni, xorta rridu mmorru medjazzjoni u rridu nisseparaw kif il-liġi titlob, irrispettivament minn kollox. Anki jekk qed nikkoabitaw, irridu naraw issa kif ħanwaqfu dik il-koabitazzjoni. Grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi, avukat, nixtieqlek il-komplimenti tas-serata tajba u niltaqgħu m'għandhomux. Grazzi ħafna. Jekk mill-darba tgħix f'relazzjoni, importanti li d-dialogu matur fuq il-finanzi iseħħ. Importanti wkoll li żewġ partijiet tal-koppja jifhmu l-opinjoni u x-xewqat tal-parti l-oħra, kemm fejn jidħol dħul finanzjarju kif ukoll fejn jidħlu spejjeż kif ukoll sistema ta' tfaddil. Jekk hemm il-darba il-koppja tifhem il-xulxin u tifhem ix-xewqat ta' kull naħa, dan ovvjament jevita konflitti li jkunu jistgħu jaslu fit-tul. Jiena ngħidulkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla, ngħidu grazzi lil Gemma.gov.mt tal-li waslunna din ir-rokna.